Naħseb hemm għaqda qawwija ħafna bejn is-seba' pajjiżi tal-Mediterran imma anke wkoll fost is-27 membru tal-Unjoni Ewropea dwar l-attitudni li għandna nieħdu fuq Brexit. Attitudni fair imma attitudni wkoll soda illi dak kollu li jista' jiġi nnegozjat u li ħajjiġi nnegozjat m'għandux jimmina l-proġett Ewropew. Il-punt li sħaqt fuq hemm konverġenza mis-seba' pajjiżi Mediterrani huwa li id-drittijiet ta' ċittadini Maltin u Ewropej fil-Renju Unit, ta' ċittadini Ingliżi f'Malta u pajjiżi oħra Ewropej, m'għandux jisu jintuża bħala mod ta' kif ninnegozjaw. Dak id-drittijiet qegħdin hemmhekk u għandna nsaħħuhom u għandna niċċertifikawhom u mhux nippruvaw innaqruhom. U naħseb li dan għandu jkun wieħed mill-punt li għandu jinħeles mal-ewwel fid-diskussjonijiet. Dikjerazzjoni konġunta bejn 7 pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, mhux bejn il-pajjiżi kollha, tmiss diversi punti mill-immigrazzjoni, għas-sigurtà, l-immigrazzjoni u l-bqija. Għaliex importanti li jkun hawn dat tal-qar? Dan huwa biex ngħidu hekk sinjal illi beda mill-fatt li żoni oħra tal-Ewropa kienu bdew qed jiltaqgħu bejniethom għandek il-grupp ta' Visegrad li iktar huma pajjiżi mill-lvant tal-Ewropa, għandek il-pajjiżi Baltiċi, għandek il-pajjiżi Nordiċi li dawn jiltaqgħu minn żmien għal ieħor biex jagħmlu l-pożizzjoni tagħhom. Il-fatt li għandek il-Mediterran huwa post tant importanti fl-Ewropa u ma konniex nintaqgħu bejnietna xi ħaġa li hija tant ovvja li għandek tintaqa' mhux biex tiftiem pożizzjoni waħda imma biex tikkoordina l-pożizzjonijiet u biex titkellem dwar dawn il-pożizzjonijiet kien nuqqas li kien ilu jinħass. Intaqajna l-ewwel darba s-sena l-oħra fil-Greċja din hija t-tielet laqgħa u ħankomplu għaddejjin għax qed tħalli riżultati tajbin. Fuq id-dikjerazzjoni konġunta fiha nnifisha il-punti kollha li semmew. Kollok it-tija aġġettiv kif tiddiskrivija? Ta' inkwid dwar il-qasam tas-sigurtà, il-fatt li s-sitwazzjoni fis-Sirja hemm sitwazzjoni li wieħed jifhem x'għamlet l-Istati Uniti jikkundanna dak li għamel Assad imma mbagħad fl-aħħar mill-aħħar is-soluzzjoni mhijiex ħadd tiġi bil-bombardamenti u bil-bombi ma trid tiġi bid-dialogu u li kulħadd imur madwar mejda. Naħseb il-kwistjoni tas-sigurtà bħalissa hija l-iktar kwistjoni li qed tinkwieta lill-pajjiżi tal-Mediterran.